Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tenna il-pożizzjoni tiegħu li l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil għandu jissospendi lilu nnifsu mill-Partit Nazzjonalista. Quddiem sala li matul t-telet attività b'appoġġ għal Delija fil-Wardija il-ħamis filgħaxija, Delija sostna ma' One News li mhux se jerġa' lura mid-deċiżjoni tiegħu li jneħħi lil Busuttil mix-shadow cabinet tiegħu. Mela jiena mill-deċiżjoni u d-deċiżjoni tiegħi kienet it-tneħħija ta' Dr. Simon Busuttil mix-shadow cabinet u dik id-deċiżjoni m'iniex se nbidilha ħatta kienet fil-parametri u r-remit tiegħi u għamilta. Il-parti l-oħra hija stedina, l-istedina issa qiegħda f'ħoġor Simon Busuttil u jiddeċidew se jagħmlu. Il-kap nazzjonalista żied jgħid li 5 tim wara li sejjeħ għas-sospensjoni ta' Busuttil mill-partit baqa' ma sar ebda kuntatt bejniethom. Fl-aħħar sigħat tkellimtu bejnietkom? Fl-aħħar sigħat le, tkellimna il-ħadd wara l-ofsinhar qabel ma jien għamilt il-press conference u wara dakinhar le ma ġax tkellimna. Għall-attività kienu preżenti bosta deputati mill-fazzjoni ta' Delija, fosthom id-deputat Herman Schiavone li ma' One News tqal li Busuttil għandu jiddexxerni ruħu u jara x'qallu l-kap tal-partit. Diġà għamilta ċara l-pożizzjoni tiegħi, naħseb illi akbar minn partit m'hemm ħadd tajjeb. Għandu jissospendi lilu nnifsu. Naħseb li Simon Busuttil għandu jiddixxerni u jara x'qallu l-kap tal-partit u l-amministrattiv tal-partit. Mistoqsija ħsibx li Delija għandux ikompli jinsisti fuq sospensjoni ta' Busuttil, Schiavone qal li l-pożizzjoni tal-kap hija ċara. Naħseb li l-pożizzjoni tal-kap u tal-partit hija ċara. Madankollu l-eks kap Simon Busuttil jidher li qed ikompli jsabbat saqajh u jirrifjuta t-talba ta' Delija li jwarrab mill-partit. Sorsi qrib il-Partit Nazzjonalista żvelaw li wara l-laqgħa sigrita bejnu u l-eks kap Lawrence Gonzi f'Lukanda fil-Florjana, fl-aħħar sigħat Busuttil kompla jlaqqa n-nies mill-fazzjoni tiegħu f'daru f'Ħallija fosthom l-eks viċi kap nazzjonalista Beppe Fenekadami u d-deputat Carola Colina li kienu fost il-11 il-deputat li ħarġu kontra d-deċiżjoni ta' Delija u l-amministrazzjoni tal-partit li sejħet għas-sospensjoni ta' Busuttil.